Il-5 xkejknin li twildu fl-ewwel sizzjat tas-sena l-ġdida, 3 subien u 2 tibniet, taw sorpriża li ma bħala lill-ġenituri tagħhom hekk kif l-ebda mill-5 koppji ma kienu qed jistennewhom illi jaslu fl-ewwel jum tas-sena. Due date kienet 9 January, ma deċida li jiġi l-lum. Ifhem, suppost hija f'January, f'17 January, imma ġiet qabel. Twilet 2 weeks qabel, ġifieri aħna suppost 12 January. Ġie 15 qabel, ma konniex qed nistennew, kellna pjanijiet differenti għall-braħ flaxija ma. Karl Gauci Rajt kien l-ewwel tarbija li fetaħ għajnejh u laqa l-2018 fl-Isptar Mater Dei. 50 minuta wara nofs il-lejl, Doris żammet f'idejha li t-tieni wil tagħha li bħal ta' qablu ukoll huwa tifel. Kienet totalment differenti, iktar faċli mill-ewwel waħda ovvjament. Sija u nofs wara, fi 13 minuta ta' filgħodu, twilet Sam Kawki, l-ewwel wilt għal ommu Ellis. Bidu ta' sena differenti ħafna mill-li dejjem ħsibna, ma merħba bieħu mhux xi ħaġa li mhux ħadd iddejjaq biha żgur. 2 minuti biss wara, twilet Mattias Cassarino, l-ewwel wilt għal Nadesh li stqarret kif mal-moment li refet lil-bina nesiet l ġieħu dbatija li għaddit minnhom fl-aħħar sigħat. Sena ġdida, ħajja ġdida, familja ta' 3 issa. Naraw x'ġib magħhom. L-ewwel tifla li twildet fl-2018 hija ċkikna Eli li fit-3-5 ta' 2 filgħodu tat sorpriża lill-Omma Marija. Ma kontx qed nistennija, ma rigal sabiħ xorta. Avolja ma qattajtux mal-familja tiegħi, ma l-bambin bat li rigal sabiħ ħafna. 3 sigħat wara, fis-6 ta' filgħodu, twildet Isabella. B'din ukoll tkun l-ewwel esperjenza għall-Omma Aleksandra li hija mir-Rumanija. Il-koll esperjenzi li għalkemm id-deputy charge midwife tas-sala ilha tara għal aktar minn 20 sena tistqar li kull twelid huwa uniku. Id-dum kemm id-dum ma tagħmilha l-ħaġa dejjem esperjenza għax tara l-koppja jifirħu ħajja ġdida, vera esperjenza sabiħa.